Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi sejjaħ lil mezzi tax-xandir b'urġenza fejn arrafhom li ta' istruzzjonijiet lil Ministru Chris Said biex ikun imniedi proċess ta' konsultazzjoni. Liema proċess għandu jara jekk hemmx il-possibilità biex jihraxu l-liġijiet li jipprevjenu ir-reati ta' mibeda. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li għalija Lorenz Gonzi ma rrispondix mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru qal li din l-azzjoni ittieħdet fid-dawl tal-aħħar żewġ reati li seħħew fl-aħħar 3 ġimgħat. Reati li fi kliem il-Prim Ministru setgħu kienu reati omofobiċi immotivati mis-sesswalità tal-persuni konċernati. 3 ġimgħat ilu fil-Ħamrun żewġ tfajliet sfaw attakkati minn żewġ ġuventur allegatament għax kienu omosessuali. Waħda mit-tfajliet ġarbet ksur f'imnieħierha, brix f'sidra u wiċċa fil-waqt li l-oħra ġarbet ġrieħi f'rasha. U nhar il-ġimgħa li għadda żewġ tfajliet omosessuali sfaw aggrediti minn xufier wara li kienu qed jitanqu fil-karozza tal-linja. F'azzjoni immedjata li ttieħdet, ix-xufier li kien riċediv tkeċċa mill-arriva u tella l-qorti b'urġenza. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru dwar il-possibilità li jihraxu l-liġijiet saru wara l-kundanna tal-MGRM u tal-LGBT Labour dwar iż-żewġ inċidenti. U llum il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ikkundanna bla riservi kull forma ta' diskriminazzjoni omofobika.